Żewġ irġiel weġġa' wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku f'Tal-Pjetà. Fl-inċident li seħħ ħabta ta' 11 ta' filgħodu fi triq San Luqa kienu involuti mutur tat-tip Scrambler b'żewġ irġiel fuqu u karozza tat-tip Volkswagen. Jirriżulta li kawża tal-impatt l-irġiel fuq il-mutur ta' 52 sena minn Ħalbalzan u 43 sena minn Taslima kellhom jittieħdu l-isptar materji għal kura wara li nataw l-ewwel għajnuna fil-post. Ir-raġel ta' 52 sena kien iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi filwaqt li l-kundizzjoni tar-raġel ta' 43 sena baqgħet mhix magħrufa. Is-sewwieq tal-karozza ta' 48 sena miż-Żurrieq ma sofra l-ebda ġrieħi. Aktar investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Żagħżugħ Awċi kien salvat mill-Armata u l-Pulizija f'Għawdex wara li waqa' mill-irdumijiet li hemm fl-inħawi magħrufa bħala ta' Kenuna fin-Nadur Għawdex. Dan iż-żagħżugħ kien fil-kumpanija ta' persuna oħra waqt li kien qiegħed jimxi biswit ix-xifer tal-irdum sal-punt li ttarraf għal isfel u waqa' għoli mhux ħażin l-isfel fl-irdumijiet. L-inċident seħħ ħabta ta' satejn u nofs ta' wara nofsinhar minħabba li l-aċċessibilità tal-ambulanza hi xi ftit restritta fil-post issejjaħ tim paramediku li tella liż-żagħżugħ permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta. Fil-post waslu wkoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Iż-żagħżugħ ittieħed minnu fih fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar kura minħabba l-ġrieħi serji li kien ġarrab.